18-il sena wara l-weda famuża tal-villaġġ tal-Karnival, id-dilettanti tal-Karnival jista' jkun li se jkollhom post ġdid fejn jaħdmu fuq il-karrijiet u l-kostumi tagħhom. Rapport ippubblikat mit-Times of Malta żvela kif kelliem mal-Ministeru tal-Kultura ikkonferma li l-villaġġ tal-Karnival li ilu mwiegħed mill-2013 suppost se jkun qed jitlesta fl-2031. Oriġinarjament il-villaġġ propost li jsir f'Albert Town fil-Marsa kellu jitlesta sal-2018 u kien se jiswa ma' 6 miljun euro. Il-Ministru tal-Kultura ta' dak iż-żmien Owen Bonnici kien spjega fl-2015 illi dan kien se jiswa 6 miljun euro u fl-2017 kien iddikjara li l-villaġġ kien kważi lest. Iżda fl-2019 inbidlet id-diska u l-Gvern beda jgħid li kellu jitlesta sal-2020. Ir-realtà hi li lanqas l-2020 ma tlesta u issa għaddew 6 snin oħra u l-villaġġ għadu ma tlestix. Minkejja li anke nħarġu u nataw numru ta' tenders sabiex jibda x-xogħol. It-Times żvelat li l-pjan attwali għal dak li issa qed jissejjaħ Arts and Cultural Hub inbidel sostanzjalment u li l-awtorità tal-ippjanar approvat il-permessi għalih fl-2016. Fil-fatt skont il-fondi mill-Unjoni Ewropea li kienu allokati għal dan il-ħabbu li kienu jammontaw għal 4.2 miljun euro dan kellu jitlesta sal-2020 biex eventwalment fl-2024 dawn l-4.2 miljun euro marru għal proġett ieħor. Il-Gvern kien spjega li minħabba fdalijiet storiċi u anke spejjeż marbuta ma' skavar u rimi ta' materjal, il-pjan ma setax jitwettaq tant illi kellha ssir rievalwazzjoni sħiħa minn Festivals Malta. Il-ħabb huwa mifhum li se jkollu workshops għad-dilettanti tal-Karnival, spazji għal provi ta' sfin u anke studios professjonali. Flimkien ma' teatru indoor li jessa 380 post u ieħor fuq barra li jessa 914 siġġu, Mużew tal-Karnival, ċinema 5D illi għandu 616 post, spazju artistiku u anke uffiċini għal Festivals Malta. L-ispiża issa se tkun qed titla' għal 63 miljun euro minn 6 miljun euro, illi 15 miljun minnhom se jkunu qed jiġu mill-Unjoni Ewropea. Minkejja dawn il-pjanijiet u permessi kollha jidher illi d-dilettanti tal-Karnival li ilhom ma' 18-il sena mweda post adekwat fejn jaħdmu issa se jkollhom jistennew 5 snin oħra sabiex suppost ikollhom fejn jaħdmu x-xogħol tagħhom biex jitgawda mill-poplu Malti Wawċi kollu.